اليمن وتافت تبني البيت أطراها تنتيخر مسكن دين الطارق ولي سلطان واللاتي كان يعزيز الدارتيك ولي الله تسمع روحي كنفنا وتشنع التنبو تيبو Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-għodwa tajba, eżis ħuti, illum f'Għawdex, il-11 Ottubru niċċelebraw il-konsagrazzjoni tal-Katedral tagħna. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-Eżerċiti. Illum niftakru il-knejjes tagħna huma konsagrati. Jekk tħarsu lejn is-slaleb tal-konsagrazzjoni fakruna li xi darba l-isqof tal-post ġie u dilek biż-żejt tal-grisma dawn is-slaleb. Jiġifieri li dal-post huwa ddedikat għall-qima tal-Alla. Dal-post huwa l-post fejn aħna u Alla niġu ħaniltaqgħu flimkien. Xi grazzja kbira żisħuti. Illum huwa 306 anniversarju mill-konsagrazzjoni tal-Katedral ta' Għawdex u jew għalhekk nitolbu għall-Knisja fid-Djoċesi tagħna għall-isqof tagħna s-saċerdoti reliġjużi lajċi l-kol kemm aħna l-poplu tal-Alla biex ta' bilħaq inħallu l-mulej jkompli jaħdem fina u permezz tagħna. Fiskiet nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-ruħ ħutna, ġanna u salvu Butiġieġ. Nitolbu. Illum festa ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int ħejja għalik kamara ta' dejjem mibnija b'ġebel ħaj u magħżul, kattar fil-Knisja d-don tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidejl jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-Mudej, quddiem il-ġema kollha ta' Iżrael, fetaħ diraħ beraħ lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, la fis-sema l fuq u lanqas isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek, għaliex int lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom, lanqas ma tonqsilhom mill-imħabba li dejjem u rejthom. Imma tajt tassew li Alla
se jgħix fuq l-art? Ara, lanqas biss ismewwiet, bismewwiet ta' smewwiet, ma jesowk, aħseb u ara dan id-daqxejn ta' tempju li bnejt jien. Għati widen għalek mulej Alla tiegħi, għat-talba bis-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-lajta ta' ferħ u talb li dan il-qaddej tiegħek qiegħed iressa illum quddiemek. Lejl u nar ħarstek tilqaħħix minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontat. Ismi ikun hemm. Isma' it-talba li jagħmillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u bil-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Isma'na int mis-sema fejn inti toqgħod. Isma'na u waħfrilna. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj ngħidu flimkien. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa issib il-bejt taħdel l-artali tiegħek. Hemm qiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi ngħidu flimkien. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares u Alla tarkatana, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek ngħidu flimkien. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq il-għadba tad-dar tal-Alla tiegħi milli nagħmmar fit-tinet taħżina ngħidu flimkien. Joġobkom iqumu bil-wif għall-Evanġelu. Il-mulaj jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min ħabbat jiftħulu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela kien hemm raġel jismu Zakkew, dank wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġa għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemmgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraq b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna.
Zakkew kien pubblikan u kien għani, x-xogħol tal-pubblikani kien li jiġbru t-taxxa r-Rumani, u allura n-nies kienet tobodhom. Għax ir-Rumani kienu okkupaw il-pajjiżhom u kienu jimponu t-taxxi fuqhom u xekk. U dawn kienu l-ġiel Lut bħalhom li tħabbu mar-Rumani biex jiġbru t-taxxi. Barra minn hekk l-Imperu Ruman ma kienx iħallashom. Imma xejn kont mur tħallax it-taxxa jekk ikollok tagħti 10 euro kienu jaħdulek 15 jew 20 u dik il-5 jew 10 euros ekstra jitfewwa fil-but tagħhom biex niftehmu. U għalhekk din kien raġel li n-nies kienet tobodu. Infatti il-fatt li l-Vanġelu jgħidilna kien qasir ma jfissirx biss l-istatura, imma jfisser li kien iħossu esklus min-nies. Ħadd ma kien iħobbu. Ħadd qatt ma waqaf u ħares lejh bħarsa ta' mħabba jew ta' ħlewwa, imma kulħadd iħares lejh bl-ikraħ. Imma darba ġurnata minnhom ġara xi ħaġa differenti jeżiskuti. Ġesu waqaf, ħares lejh ħadd li kien imxabbat ma' siġra, forsi prova jistaħba anke fil-frijej tas-siġra, u qallu Zakkew isa jinżel minn hemm għax illum jeħtieġ noqgħod għandek. Ġesu stieden ruħu bideħ. Laqas mal-ħbieb ma tagħmilha dejn, tagħmilha forsi ma' xi ħadd li huwa ta' bil-ħaq ta' ġewwa u x'hekk. U Ġesu hekk qed jgħidlu. Qed jgħidlu inta ġewwa għalija. Ġesu ħabbu lil Zakkew. U dik l-imħabba bidlitlu qalbu. Ara l-ħars ikraħ ma bidillux qalbu lil Zakkew. U forsi llum qegħdin niċċelebraw eżis ħuti id-dedikazzjoni tal-katedral, aħna bħala Knisja għandna nifhmuha ħafna din. Li mhuwiex il-ħars bl-ikraħ jew il-kundannita li jibdlu qalb il-bniedem, imma eżis ħuti l-imħabba. Meta bniedem tħobbu minkejja li forsi ma jkunx ħaqqu taħseb int, jew minkejja li forsi jkun żbalja, jew minkejja kien xi kien. Għax eżis ħuti wara kollox minn minna ma żbaljax u minn minna ħaqqu l-imħabba mhux hekk. U allura l-imħabba tiftaħ il-qlub eżis ħuti ta'. U Zakkew jinbidel mill-lejl għan-nar u smajnija l-istqarrija tiegħu tal-aħħar, it-tagħlima kbira li jagħti lilna ta' xi tfisser l-konverżjoni. Konverżjoni li tfisser nitħabbu mill-ġdid ma' Ġesu, mal-komunità u x'hekk mal-Knisja, mal-oħrajn u nibdlu ħajjitna. Ejjew nitolbuh bil-qalb eżis ħuti l-Ġesu għall-Knisja f'Malta, f'Għawdex, fid-dinja kollha biex ta' bil-ħaq nkunu dar li fija hemm is-salvazzjoni mhux il-ġebel ta' għax il-Knisja b'ke kbira hija aħna. Din tissejjaħ Knisja, t-tempju talla jissejjaħ Knisja għax fih tiltaqa' l-Knisja. U tajjeb li llum u dejjem nagħmlu dik ir-riflessjoni importanti. X'tip ta' Knisja qegħdin nkunu? Kemm qegħdin nkunu Knisja li tilqa' lil kulħadd b'dirgħajja miftuħa. Kemm qed inkunu Knisja li titfa' fuq il-bniedem u minnu dik il-ħarsa li tafa' Ġesu fuq Zakkew. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Aħna nfakru llum il-konsagrazzjoni tal-Knisja ewlenija tad-Djoċesi tagħna fejn l-isqof għandu l-katedra tiegħu, nitolbu lil Mulej li rid iwaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisien tal-Apostli u ngħidulu ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għall-Knisja f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-isqof tagħna Anton tibqa' sħiħa fil-fidi u magħquda fl-imħabba nitolbu ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu il-valuri nsara li sawru s-soċjetà tagħna nitolbu ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għall-fuqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kenn u għajnuna nitolbu ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għalina l-koll sabiex bħal ġebel ħaj tal-Knisja ninbnew f'tempju li jkun joġob lilek nitolbu ftakar fil-poplu tiegħek Mulej. U bħal dejjem ninaqdu maħutna li jieħdu sehem f'dil qudiesa għax ma jistgħux imorru fil-knejjes tagħna, niftakru mod speċjali fl-anzjani, fil-morda,
persuni bi bżonnijiet speċjali, nitolbu wkoll għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, nitolbu għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali llum nitolbu u xekk għad-djoċesi tagħna s-saċerdoti, reliġjużi, għal dawk li l-mulej qed isejħilhom għal vokazzjoni ta' saċerdoti jew reliġjużi jew missjonarji. Eżis ħut il-nitolbu għal missjonarji tad-djoċesi tagħna biex il-mulej jitfa' barka speċjali fuqna l-koll. Ejjew fiskiet nofrulu t-talba tagħna. ħares mulej lejn din il-familja tiegħek li San Pawlu San Luqa nisslu bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bl-imħabba lilna l-koll li bil-grazzja tiegħek irċivejna il-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Siedna. Imbira kient mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Bil-misteru dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi ħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqassmilna bidejk miftuħa d-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek għax int tagħmel minna t-tempju tal-Ispiritu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla eda int qaddes il-Knisja tiegħek l-għarusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' wliet. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-farħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lielna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rwieħ ta' ħutna, ġanna u salvu u tiġieġ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apposti tiegħek inħallilkom s-sliem, natikom s-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għaddejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi t-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jisfoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejn.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla, int ridt il-Knisja tiegħek hawn fuq l-art narawha bħala s-sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament int tagħmel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fl-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.